Bħala inċentiv biex kumpaniji privati jsostnu s-settur artistiku b'mod finanzjarju, il-Kunsill Malti għall-Arti nida skema ta' tnaqqis ta' taxxa lil kumpaniji li jgħinu s-settur. L-inċentiv hu fuq il-qlieħ ta' 150% fuq donazzjonijiet li kumpaniji privati jagħtu lil għaqdiet volontarji jew mhux governattivi artistiċi u kulturali. Nieħdu eżempju sempliċi ta' kumpanija li tat 1,000 euro lill-Orkestra Nazzjonali. Din il-kumpanija tifranka t-taxxa fuq 1,500 euro. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal li minn barra dan it-tnaqqis, il-kumpaniji se jkunu eżentati milli jħallsu l-VAT fuq id-donazzjonijiet mogħtija, dan sa massimu ta' 50,000 euro. Din l-iskema se titħaddem permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Malta Enterprise u l-Kunsill Malti għall-Arti u tapplika għad-donazzjonijiet approvati mill-Kunsill stess, kif fisser Tony Attard, id-Direttur għall-Istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti. Pratikament qed tagħti din id-donazzjoni għaliex inti bħala kumpanija temmen fl-importanza tal-arti u l-kultura l-kumpanija tiegħek għall-ħaddiema tiegħek u temmen ukoll li permezz ta' sħubija tiegħek ma' dik l-attività kulturali il-viżibilità tal-kumpanija ukoll ser tissaħħaħ. Li jsiru mbagħad din il-kumpanija illi tkun tat numru ta' donazzjonijiet kif edna sa massimu ta' 50,000 tagħti il-dokumenti lil Kunsill Malti għall-Arti u aħna bħala Kunsill napprovaw dak l-ammont. Kemm donazzjonijiet li jsiru lill entitajiet artistiċi privati kif ukoll il dawk pubbliċi tul is-sena 2016 jaqgħu ta' din l-iskema. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna stqar li pajjiż avvanzat ekonomikament ħaqqu settur artistiku b'saħħtu wkoll u kien għalhekk li l-budget għal din is-sena alloka l-fondi għal dan l-inċentiv finanzjarju. Dan il-fond qed ikun deskritt bħala pont bejn is-settur kummerċjali u dak soċjali u artistiku. Fil-fatt il-Ministru għall-Kultura u Imbonnici saħaq li hemm bżonn li fis-settur artistiku ma jkunx biss il-Gvern jipprovdi għajnuna finanzjarja iżda jidħol ukoll il-privat. Sostna li dan l-inċentiv fiskali joffri opportunità attrajenti biex dan iseħħ.